Nazzjonalista organizzat tieni attività tiegħu taħt it-tinda fil-lokalità tal-Mosta. Attività li matula ssuktaw l-attakki qawwija fil-konfront tal-Kunsill Lokali tal-Mosta bit-tmexxija Laburista. Fuq qudiemnet fl-isforzi biex il-Partit Nazzjonalista jirbaħ akkosta kollox il-Kunsill Lokali tal-Mosta hemm il-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Ejjew immorru għall-elezzjonijiet tal-10 ta' Marzu, kulħadd jagħmel id-dover tiegħu, intom speċjalment tal-Mosta għatu tweġiba lil min ittradikom u għatu l-fiduċja tagħkom lil min lest li jaħdem għal ġid tal-Mosti. Kemm il-Partit Nazzjonalista diġà għamilha fatta li ser jirbaħ l-elezzjoni fil-Mosta, ikkonfermah il-backbencher Nazzjonalista Xarlo Bonnici. Meta kien jagħti sehem fil-programm inkontri, Xarlo Bonnici b'konvinzjoni ddikjara li l-Partit Laburista jaf li se jitlef f'din il-lokalità. Għajna lajn sinna l-sinna għaliex nafu li se nitilfu l-Mosta. Sa dan it-tant f'artiklu fil-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista In-Nazzjon bit-titlu M'għandhom żejt f'wiċċhom, l-eks Sindku Nazzjonalista tal-Mosta u kandidat fisem il-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni tas-Sibt li ġej f'din il-lokalità Joe De Martino ikkonferma li l-Kunsill b'maġġoranza Nazzjonalista f'din il-lokalità tella dejn ta' aktar minn €1,000,000.